L-Air Malta waslet fl-aħħar hekk kif il-problemi fil-finanzi ta' din il-linja tal-ajru komplew jippersistu, dan minkejja li sa ftit snin ilu il-gvern qed jgħid li l-kumpanija qed tagħmel profitt. Fl-editorjal tal-Malta Independent intqal li l-Air Malta għamlet ħafna għat-turiżmu f'pajjiżna, iżda fl-aħħar snin din il-kumpanija kienet qed titlef 40 miljun euro fis-sena. Dan l-ammont ta' kull sena jagħmel is-sitwazzjoni ferm aktar diffiċli sabiex din il-kumpanija tkun tista' tibqa' topera. Barra minn hekk l-editorjal semmi kif dawk l-impjegati li jirtiraw fl-età ta' 55 sena qed jibqgħu jitħallsu sakemm jaqgħu 65 sena mill-istess kumpanija. Min-naħa l-oħra, is-sit The Shift News kien semma kif hemm pjan min-naħa tal-gvern sabiex tingħalaq l-Air Malta u minflok ikun hemm linja ġdida tal-ajru bl-isem Valletta Air. Dan il-pjan juri aktar biċ-ċar kemm din il-linja tal-ajru waslet fl-aħħar. Intant xurilu l-gvern talab għal fondi mill-Kummissjoni Ewropea sabiex iservu bħala kapital għall-Air Malta, iżda dawn il-fondi qatt ma ġew approvati mill-Kummissjoni għaliex il-gvern ta' Roberta Bela ma kkonvinċix biżżejjed lill-Unjoni Ewropea. L-Independent istqar li Malta ma tistax tispiċċa mingħajr linja tal-ajru nazzjonali hekk kif l-Air Malta iġġor 30% tat-turisti u tgħin għall-konnettività ta' pajjiżna. Linja nazzjonali tal-ajru iżżomm l-interessi ta' pajjiżna bħala priorità. Jekk tinfetaħ linja ġdida tal-ajru din għandha bżonn tagħmel profitt. Iżda barra minn hekk tkun tista' żżomm l-interess nazzjonali u l-konnettività ta' pajjiżna tibqa' ħajja, it-temm jgħid l-editur.